xi qabelhom ħalleluja. Inselmulkom xuta u nisperaw il-lirpiljajtu minn San Patrizio, hi! Jekk għandkom xi ħaġa li ġratilkom forsi Bista. tkun dawn ħjar. Kien ħaqqu ġismi brek. Nar il-ġimgħa jilagħbu it-tim nazzjonali tal-futbol Malti jinżel fil-ground. U għandna wkoll leġġenda li ħatkun qed tara l-logħba. Ġenda għax it-tifel qed jilgħab. Ħajkun qed jilgħab James imma ħajkun qed jara Jamie Carragher, leġġenda tal-Liverpool. Pressure kbira. Jena ma nkunx irridu kif kull missier jiġi jarani. Jena anke meta jiġi show, meta kien jiġi show, meta nkun ħanċi pastazata ndawwara biex nżella aħjar għax kun hemm missieri. Jien missieri għandu l-hobby tal-ħamiem. Tajjeb hawn li jtellaq il-ħamiem. Għat najdlek, u jħares leħ bħala hobby, jien kont naraħ iktar bħala business. Business tal-ħamiem. Għax kont naqbaq ħamiem, ammur, imbieħħa l-iskola lira dak iż-żmien. U daw kif taħarbilhom, terġa' tiġi l-uranna. Xtrajt rota kont, daqs kemm il-darba beħħejt, tal-istess waħda, Business tajjeb, jena kelli l-business tal-riżultati tal-eżamijiet. Għax jena tant kont immur ħażin fl-eżamijiet. Kont imbagħad inneħħi ismi nagħmel l-eżam ta' ħabib tiegħi u dar biex iċċajta kien imur jagħti qata lil-lom u mbagħad jurija r-riżultati li forsi kienu xorta jkunu ħżiena, imma peress li jkunu rija il-ħżinaniet laqas kienu jiddu daqshekk ħżiena. Ara x'business, ara Nizarija ħazen. Furbanizmu. Furban. Huwa legali li tuża l-karta tal-kreditu bil-permess tal-persuna konċernata. Iva jew le? Għalija. Minix ċert, lejdik ikun sinċir. Min? Legali. Legali? Ek taħseb? Le, għana illegali. Up. Għax ix-xulek li jridu. Illegali tiġi. Taħseb li legali? Jiena ma ħsibx li legali, għax suppost meta tixtri bil-karta tal-kreditu tifferma. Imma sta naraw. Mela, ir-risposta ta' din hija iva. L-importanti li inti jkollok xi ħaġa bil-miktub ta' dan il-mandat ta' dak l-individwu. U dan toħroġ mill-Kodiċi Ċivili l-artiklu 1856. U dak kien il-furban. U għek tkun tidu tafu xi ħaġa kiex legali jew le, kelmuna ħej, ħalli nibatuh. Hemmhekk titfgħu. Issa wasal il-ħin għal naqra etikett x'taħsbu. Supermarket. Inselmilkom. Jiena s-surmarket, nagħlem l-etikett. That was my cat. U dik il-mara tiegħi Ivet, tgħid kemm tħobb iddoq il-klarinett. Kif int, sur Market, orrajt ilna ma niltaqgħu ftit. Vera Sander ilna ma nintaqgħu kif inti? Orrajt. Kemm smajt fuqek Sander, kemm smajt fuqek minn għand ħbib komuni jgħiduli xmajja lint. Jien? Xmajja lint Sander eħe. Mhux hekk U fil-fatt jiena xtaqt li llum nagħmel din il-lezzjoni ta' etikett fuq prattiċi komuni tal-etikett li n-nies kollha mhux il-majjali għandhom ikunu jafu. Ma żomm waħda x'niddejjaq li tuħu l-impressjoni. Żomm nara Sander, impressjoni ma tkunx ċert. Eżempju, ikun hemm pakkett tajt dak perżut jodundjan. Imma fuq hekk mhux impressjoni ċert li inti majjal. Nibdew ħi għax isa ġejja fuq illum. Mela, ngħidu li qegħdin xi riċeviment eżempju tajjeb, u jkunu qed iqassmu. Tajjeb, u jkun qed fadal waħda fit-trej x'tagħmel? Toħodha jew tħalli hemmhekk għal ħaddieħor isa. Inħalliha hemm għal ħaddieħor. Ħażin toħodha ma jmurx ma jħodha ħadd u tintrema. Mhux hekk. Oħra? Għaliex għax. Għaxaw ħafna nies qed imutu bil-ġuħ u int ħadħallihom imutu bil-ġuħ u tħalli hemmhekk u tintrema? Ejja qabel il-ġuħ kollu tad-dinja jisni, ejja tgħini. Ngħidu li qiegħed riċeviment u hemm xi ħadd ħdejh l-lundju xi ħaġa vej snin u xi tursina, xi biċċa gamblu xi biċċa oxra jew jien naf kollhom xi sinjorina jkollha lipstick baqa' tgħaddejja bih bis-snina kollu. Tgħidilha iva jew le. Ma ngħidilix hu. Tgħidilha Sander b'mod prudenti minn taħt l-isħin u tgħidilha mela inti annimalu majjal tħallija ta' għandek li sħiħ. Ara ħej, sur Market naħseb dak kollox għallu. Anka li taqta fil-qasir lin-nies intelligenti mhux tajjeb. U jiena ħanna naqlek hekk għaliex jiena s-sur Market. Nagħlem l-etikett. That was my cat. U dik Ivet. Il-mara tgħix kemm tħobb id-doqqu. Il-klarinett, U hawnhekk in-net. Hawnhekk il-wan Skużawni, selmilkom.
Sinjuri, dak kien shooter tal-lum, aħna niltaqgħu għada. Saħħa! Ciao. Minn għandu s-sakka